Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li fix-xhur li Malta fadlilha tmexxi l-Commonwealth se tkompli tikkonvinċi aktar mexxejja biex jikkommettu aktar riżorsi biex tinqered darba l dejjem il-marda tal-polio, marda infettiva li tolqot is-saħħa tat-tfal ta' inqas minn 5 snin. Dr. Muscat sostna dan waqt il-Global Citizen Live fi New York, avveniment li ġab flimkien mexxejja politiċi, attivisti ewlenin u artisti ta' fama internazzjonali f'messaġġ komuni kontra l-faqar u l-esklużjoni soċjali. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru qal li meta sentejn ilu kienet iħejjeb biex jieħu responsabilità ta' tmexxija tal-Commonwealth ftit li xejn kien jaf dwar il-polio li hi marbuta mal-faqar estrem u tolqot l-aktar l-itfal. Kont nassoċja iktar ma' marda tal-passat u ma stajx nifhem kif id-dinja teknoloġika tal-lum għadha ma rnexxilix teqrida, qal Dr. Muscat. Spjega li beda jirċievi mijiet u eventwalment eluf ta' messaġġi elettroniċi dwar il-bżonn tal-aħħar ġlieda qawwija kontra l-polio. Fuq quddiem-nett tal-promoturi ta' din il-kuxjenza kien hemm l-organizzazzjoni mhux governattiva Global Citizen. Laqatni l-fatt li bi ftit impenn internazzjonali stajna verament naslu għal possibilità ta' eliminazzjoni ta' din il-marda li tkun it-tieni darba biss fl-istorja li tkun tinqered marda, qal il-Prim Ministru, u esprima s-sodisfazzjon tiegħu li pajjiżi tal-Commonwealth bħall-Awstralja, il-Kanada, in-Niġerja, il-Pakistan, ir-Renju Unit u Malta stess ikkommettew aktar riżorsi biex jiġu indirizzati il-1% tal-każijiet li fadal. Il-Prim Ministru qal li għandna dmir li ntemmu x-xogħol li nbeda grazzi għall-attiviżmu ħaj fuq il-mezzi soċjali.